Nhar il-ħadd li għadda l-Prim Ministru Laurence Gonzi qal li l-każ tal-eks kummissarju John Dalli kien xokk għalih. F'intervista waqt il-programm fis-Sustanza fuq One, John Dalli iżda ddikjara li l-Prim Ministru kien ilu jaf minn Lulju bl-investigazzjonijiet fil-konfront tiegħu mill-Olaf. Il-Prim Ministru kien jaf li għaddejja investigazzjoni. Lila qalli l-Prim Ministru kelli laqa miegħu jiena kienet probabbilment fl-aħħar tal-Lulju u kien jaf li qalli kien jaf li għaddejja l-investigazzjoni. Dalli qali Laurence Gonzi jista' jkun li xokja ruħu bir-riżultat tal-investigazzjoni, iżda għal darb'oħra saħaq li l-Prim Ministru kien jaf b'dak li kien għaddej. Imma l-Prim Ministru qal li kien ixxokkjat meta sema. Sa xxokkjat forsi bir-riżultati, imma kien jaf li għaddejja l-investigazzjoni. John Dalli saħaq li l-akkużi li hemm kontrih huma bbażati fuq evidenza li ma tistax tiġi pruvata. Allura wieħed jgħid imma jista' jkun illi hu hekk. Dawk huma circumstantial evidence. Allura jiena nista' ngħid allura darba Barroso ġie Malta iltaqa' ma' Gonzi. Da jista' jkun allura li tkellmu fuq dawn l-affarijiet. Fi kliem Dalli kieku f'Malta insarbu lin-nies kif qed jippruvaw jagħmlu lilu fuq evidenza li ma tistax tiġi pruvata ma nifqux. Ma l-ħares aħna kellna noqogħdu insalbu n-nies fuq circumstantial evidence. Kieku wara fuq affarijiet oħra li qed jiġru anke llum f'Malta kemm hemm circumstantial evidence kont tissellab nies. Bħal din tal-power station li għaddejja bħalissa pereżempju. Però llum il-Ministru ħareġ stqarrija fejn qed jispjega li jagħmel bravura kbira, kompli. L-eks kummissarju jinsab konvint li f'pajjiżna wara l-każ tal-lum hemm l-istess nies li ppruvaw jaqtawlu rasu fl-2004. Daw għandhom interess li jippruvaw jaqtaw l-irjus. Bħalma ppruvaw jaqtaw li rasi fl-2004. Però bħalma nixxilhomx dak iż-żmien laqqa se nixxilhom issa. Dan huwa l-messaġġ. Iva jien qed nalludi li huma l-istess nies. Dan li jżid li l-affarijiet saru b'mod programmat. Mill-mod kif qed nara l-affarijiet, tajjeb, huwa affarijiet li kienu programmati minn qabel. Mistoqsi dwar il-futur politiku tiegħu, John Dalli wieġeb hekk. Jiena jekk ikun hawn il-Partit Nazzjonalista, jiena noħroġ mal-Partit Nazzjonalista. Però m'hawnx il-Partit Nazzjonalista s'issa bħalissa. L-eks kummissarju ntalab jgħid ukoll x'jaħseb li hija s-soluzzjoni għall-Partit Nazzjonalista llum. Bidla tal-viżjoni, bidla tad-direzzjoni, bidla fit-tmexxija tal-partit.